Buongiorno. Nispera li għalin għazi 50% minnkom tinsabu sew dal-ħodu. Ifem, jinsaw għajet. Mill 50% li mhuwiex ħela ta' spazju importanti jien. Grazzi. Kux għaw xi raġuni partikolari għal ġbarna hawnhekk dal-ħodu. Grazzi tal-mistoqsin, ja Mark. Jina ġbalkom dal-ħodu biex norikom il-video li kontent għandem fuqu. Nispjer musset orina xe montoġ tal-Eurovision ta' Sinjal li ma meġ f'qalbe kax musset sir dis-sena. Mux aħjar ma nsemmux Eurovision miek, eh? Ma nsomma ħallik mil-ħela li jinti. Mark, dan huwa educational video, ok? Huwa educational video biex tippreparak għal meta jiġi sija l-moment li aħna u nibdaw noħorġu. Issa naraw, naħseb xie film ta' Hollywood naxxir lek tagħmel kull Spielberg. Aqtaħħajt, ejja nibdew. Merħba, u nelqawkom għal dan il-video edukattiv. Dan huwa il-kux. F'dan il-film ħan esploraw affarijiet li trid tagħmel meta taffaċċa l-ħajja wara l-COVID. Tlaqna! U l-kux ħajamel għallum il-parti ta' Zazuħ Mark. L-iġene personali huwa utli għas-survival fid-dinja ta' barra. Għalhekk, Mark kull ċans li jkollu jaħsel idih bis-sabun. Ukoll jaffjuża xi naqa alcohol sanitizer għax ta' fintu you can never be too safe. Ejja nsaqsuk mistoqsija Mark, taf x'in hija l-għodda tajba biex tiġġieled kontra l-mard minn ħaddieħor? Le? Iva Mark, hija s-surgical mask, ara. Iva Mark hemm il-maskla. Hija importanti ħafna li tiċċekkjaw li l-maskla tagħkom ma tilli kjax billi tonfħela u tara jekk ma tħoss l-arja naħa l-oħra. Hemm metodu waħda prinċipali kif tista' tilbes il-maska. Dikki li tattim nieħrek u tattiħallek. Hemm misconception li tista' tilbes il-maskla ma' għajnejk għax il-COVID jiġi transmitted minn ġolajn mill-arja. Dan però huwa falz. U x'vera Mark? Wow, fashion! Issa huwa l-ħin fejn Mark jista' joħroġ barra għal ħajja normali, armat bil-maskla tiegħu u bl-information tal-general hygiene li tant hija importanti. Però dejjem irid iżomm maskla żejda fuq għall-best friend tiegħu il-kux. U issa hekk Mark u l-kux ħajgawdu ħajja vera twila u vera interessanti flimkien il-ħajja wara l-COVID. Hemmu il-masterpiece tiegħi. Allura, oġbok Mark! Ifem, grazzi taħsib kux u kien hemm ħafna informazzjoni valida. Però naħseb qed tinsar xi ħaġa żgħira. Xi affarijiet nieqsin? Bħal xiex eżatt. Bħal xiex sa nagħmel jien wara li għaddi da kollu ċabsu! Int? Kieku qatt attent, bażikament kien hemm miktub u x'għandek x'tagħmel inti. Ejja, jien xej ma rajt fil-film tiegħek. Eżatt, xej fint, ja ħasra, inta dik qed tgħix naqa' fil-ħon. Inti għaż għandek xejn toffri hawn ġew, ħaseb wara fid-dinja ta' barra. Inti qed trid tagħmel xej u tħalli lili u l-Mark ingawdu l-arja ta' barra. Ejja, bbażat fuq xi ħiru. Okej, jo. Le tissaqsi, mela jien għamlu recap tal-greatest hits tiegħek. Mela l-ewwel għamil tiċċajta meta Mark ħareġ barra spiċċaw ta' triq jgħidu miegħu. Mbagħad kien hemm l-idea brillanti biex inti tissakkar fuq u spiċċajt kissirt it-television u xott ix-xorb kollu u mbagħad kien hemm dik id-darba li qed ġdejt tagħmel rejd fuq moħħ Mark meta kien qed jorqod u biex tara x'qed jagħmel fil-ħon tiegħu. Oh, dik tal-moħħ issemmiex, għax dik tajba kienet, u fl-aħħar mill-aħħar mhux hemm kien komplejt miegħi dak kienet. Vera, dik top kienet tal-ħolma. Però isma, għadu qisu kemm innawġew kemm vera għaddejna minn momenti flimkien. Ma stajx nagħmilha mingħajrek bro ħanejdlek.
Oh, xieħlew, tiġante sitisa s-sopopera tal-ġimali għaddiet. Jaw, insejt Marku li dak ġelek jgħatam il-video kol ma persuna li kien mitġilet miegħu. U mux tal-liek, tal-linti bistaliħ, u l-persuna fuq il-linja spiċċajrek l-inti mentalment mustabli. Eh? ċandek tejt il-saħiro fuq għadik, eh? Ismaġ bina ġessa qabżet ħak. Tal-video kol kienet ħaġa li inti konvinċejtni biex nagħmel, palma kien kollox l-idea tiegħek jasra, l-idea tal-Q&A, l-idea tal-pop, u speċjalment dik iċ-ċajta tal-bidu, jiġifieri, da kollu biex inti toħroq id-drama. Le, x'intejt? X'inhu? Ejja Marka x'issa ħin minix fuq kollox, jiġifieri, iċ-ċajta tal-bidu li għamitlek jiena ta' triq, kollha l-idea ta' dak kienet jasra, mhux tab xi qatt ma reġa' semmiegħu. Kux, vero da? Iwa jasra Marka, jgħed imkħed mellillu? ħanejlek, jgħek vero u jgħek nasab da' zmin kollu, inti kont il-doppja faċċa. Mawx għalik Mark, fl-axħar sibna ġeddif perfett biex niddiskrivu klilek. Flaħħar int waħdek u tiegħi biss. Min int?